Fil-ġimgħat li ġejjin se jibdew xogħlijiet biex tinbena triq ġdida bejn Ħażabbar u l-Kalkara, dan sabiex titjib il-konnettività f'din in-naħa t'isfel ta' Malta. Din il-konnessjoni bejn dawn iż-żewġ lokalitajiet se tibda minn Bib is-Sultan f'Ħażabbar sal-Kunvent tal-Kapuċċini fil-Kalkara. Il-proġett jara li jitjibu t-toroq li diġà jeżistu u l-bini ta' triq ġdida. Permezz ta' din it-triq se jgħaddu b'mod dirett minn din it-triq ġdida mingħajr ma jkollhom għalfejn jidħlu fit-toroq residenzjali tal-Kottonera. Apparti din it-triq il-ġdida fuq medda ta' 1.6 km se tinkludi wkoll korsijiet pedonali u ċiklisti. Tant ħabar waqt konferenza li saret minn Transport Malta u Infrastructure Malta fejn spjegaw li ġew irreveduti l-pjanijiet tagħhom għal din it-triq. Bil-pjanijiet aġġornati l-art agrikola li se tittieħed għal dan il-proġett hija waħda limitata u x-xogħlijiet se jikkumplementaw il-wirt kulturali. Il-perit ta' Transport Malta Antoinette Conti spjegat aktar dwar dan il-proġett. Il-proġett jikkonsisti minn Link Road, illi parti sostanzjali minna diġa teżisti, pero ħatkun għadha tiġi upgraded, u l-parti fejn ma teżistix ħatkun għadha ssir biex ikun hemm din il-connectivity. Meta din nirreferu għal konnettività, mhux qegħdin ngħidu biss għal konnettività tal-karozzi, imma din nirreferu wkoll għal konnettività fejn għandu x'jaqsam mobilità differenti bħalma pereżempju roti u mixi. Il-perit Walter Portelli kap tat-taqsima tal-proġetti ewlenin fih dan Infrastructure Malta qal il-proġett se jsir fażijiet bl-ewwel waħda tibda sa tmiem ix-xahar iddieħel. Il-proġett mistenni jieħu bejn 3 u 4 snin biex jitlesta b'investiment totali ta' 8 miljun euro.